ħanaraw flimkien. Kim ġrajiet kbar waqt l-aħbarijiet li jitkellmu fuq tanġliet u mwiet ta' kull jum tul il-jum kull staġun mingħajr waqfin stejjer twal lejl u nar kollha mrar fi triq tat-telfin biftit ħsieb u għajnuna il-kol dritt nibqgħu mexjin f'għadda sieħa mill-lum ma'qudin noħlom dinja ferieħa maquda fi-slim f'roġ mill-paċi tal-lingwa bla kliem tfal bit-bissima il-vot mit-tiġri tarmi erida fil-kwiet pajjiżi sħaħ popli mingħajr triq li jissiltu għal-ferħ tant mixtieq reliġjoni twemmin il-kulur u x-xajja u skur tajjeb li nifwissew biftit sforzi tal-kull maħluq li dejn tal-ħbiberija tistieq toffri l-min jeħtieġ tiegħek l-għajnuna kuljiem noħlom dinja ferieħa maquda fi-slim f'roġ mill-paċi tal-lingwa bla kliem tfal bit-bissima il-vot mit-tiġri tarmi erida fil-kwiet kollha f'daqqa flimkien b'lealtà nistgħu ndil-ħolma nidħlu f'realtà jekk xemxita jisħana juksir qalbek fil-paċi tistrih ena muslim kollha flimkien naħdmu il-kol għal-ġejjin F'dinja